Fl-istess awla l-akkużat u l-qraba tal-vittma jinbiss wara l-anzjana ttajret u l-ħati baqa' sejjer. Mument diffiċli għaż-żewġ naħat għaż-żagħżugħ li der mifxul kważi mistħi fl-awla u l-qraba tal-anzjana li jridu jaraw l-issir ġustizzja meta l-ferita tat-telfa għadha miftuħa beraħ. Mistoqsi fil-qorti l-akkużat ironikament qal li huwa jaħdem bħala driver mhux tal-karozzi iżda fil-water sports. Iż-żagħżugħ li għandu liċenzja tal-karozza u lanqas insurance qiegħed ikun akkużat biqtil involontarju tal-anzjana u li ma waqafx wara li seħħ l-impatt. Bomu ħuħ isegwu mill-bank ta' warajh għal dan l-akkużat wieġeb mhux ħati. Wara xed ir-raġel tal-vittma illi fisser kif meta dak il-lejl u martu bdew jaqsmu triq ma raw xejn. Iżda x'kien waslu f'nofsa ra par headlights ta' karozza resqin b'veloċità qawwija. Dak il-ħin fittex il-martu għaliex ħaseb li kienet qudiemu iżda ma rajiex. Rabis ġisem mixħut mal-art mal-20 metru l-bot. Spjega kif ma ħallewh ximur leja iddaħħal fil-lukanda u ftit wara qallulu illi martu kienet mietet. Raġel li fil-ħin tal-inċident kien fuq il-post irrakkonta kif ra żewġ anzjani jaqsmu sama karozza għaddejja b'veloċità eċċessiva imbagħad li l-anzjana qed tir minn quddiem il-karozza u f'dik li deskriva bħala kuttru mbajsa tispiċċa mal-art warajha. Qal li la sema xi ħoss ta' brejkijiet u lanqas ra xi brake lights mixewla, il-karozza baqgħet sejra b'dak li kkalkula li kien 50 mil fis-siegħa. Il-Maġistrat Miriam Heyman għalissa ma tatx il-libertà proviżorja għaliex qabel trid tisma' x-xhieda taż-żewġ żgħażagħ li kienu mal-akkużat fil-ħin tal-inċident. Il-każ minnaħa tal-Pulizija qed tmexxih l-Ispettur Terry Xeberras. L-Avukat Franco De Bono qed jiddefendi lill-akkużat.